Se nxandru messaġġ mill-Eċċellenza tagħha Marie-Louise Coleiro Preca, President ta' Malta, fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali ddedikat lill-Mara. Insellmilkom. Il-Jum Internazzjonali ddedikat lill-Mara huwa okkażjoni biex niċċelebraw dak kollu li għamilna nisa. Hija ġurnata li fiha niċċelebraw ir-rwol li għandha l-mara fid-dinja tal-lum. Hija wkoll okkażjoni ta' riflessjoni biex naraw xi progress sar u x'hemm bżonn isir. Ix-xogħol barra mid-dar huwa importanti għall-iżvilupp politiku u ekonomiku tal-pajjiżna, iżda wkoll importanti għall-iżvilupp personali u soċjali tal-mara. Jeħtieġ li nkomplu niffaċilitaw il-preżenza tal-mara fid-dinja tax-xogħol permezz ta' aktar inċentivi fiskali u finanzjarji u anke aktar leġiżlazzjoni. Irrid nieħu l-opportunità biex insellem ukoll lil ħafna nisa li jażlu li jibqgħu id-dar u li jikkontribwixxu bil-kbir mhux biss għall-iżvilupp tal-familja iżda wkoll l-ekonomija. L-esperjenzi u t-tagħlim bejn l-erbaħitan tad-dar jeħtieġ li jkunu rikonoxxuti aktar. Nixtieq insellem ukoll il-mijiet ta' nisa li huma preżenti u attivi fil-komunità. Dawn ukoll qed jagħtu kontribut kbir lill-ħajja soċjali u ekonomika ta' pajjiżna. Napprezza x-xogħol tagħhom u rrid nirringrazzjahom f'isem dawk kollha li bbenefikaw mill-imħabba tagħhom. Hemm bżonn li nkomplu nistinkaw sabiex ngħixu f'dinja fejn il-mara jkollha drittijiet tagħha mħarsa. Dawn id-drittijiet jinkludu biex il-mara tipparteċipa fil-politika, biex teduka ruħha, biex ikollha impjieg u dħul xieraq u biex tgħix f'soċjetà bla vjolenza u bla diskriminazzjoni. Tul dal-aħħar snin kien hemm progress kbir fejn jitlu dawn id-drittijiet, iżda hemm bżonn nammettu li għad hemm ħafna x'isir. Sa dan it-tant minkejja li aktar nisa qegħdin ikomplu jistudjaw jiggradwaw, għad hemm diskrepanza fil-pagi. In-nisa mhumiex rappreżentati b'mod bilanċjat f'setturi varji tal-ekonomija u f'pożizzjonijiet għolja ta' tmexxija. Mhux biżżejjed li bħala pajjiż ninsistu li rridu aktar nisa jaħdmu biqlieħ iżda fl-istess ħin irridu u jeħtieġ li nagħmlu aktar sforz minn kulħadd biex nassiguraw l-aċċessibilità għall-opportunitajiet ta' tmexxija. Hemm bżonn li d-drittijiet tan-nisa, speċjalment ta' dawk li huma f'minoranzi, jiġu mħarsa wkoll u bla ebda eċċezzjoni. Ma ninsewx li nisa f'minoranzi huma iktar vulnerabbli u suscettibbli għall-abbuż fejn jidħlu d-drittijiet tagħhom. Bħala soċjetà hemm bżonn ta' sforz kollettiv biex jitħarsu d-drittijiet tan-nisa. Hemm bżonn li kulħadd kemm nisa rġiel u anke tfal ikunu jafu u jgħixu il-prinċipji tal-ugwaljanza fis-soċjetà tagħna. Hemm bżonn ninkludu lil kulħadd jekk vera jinteressana nħaddnu id-drittijiet tal-mara f'kuntest iktar wiesa' fejn naħdmu lejn il-ġid kollettiv tas-soċjetà. Fil-verità, m'hemm bżonn ta' dan il-jum biex niċċelebraw il-mara u r-rwol essenzjali tagħha. Aħna lkoll nistinkaw ta' kuljum biex inkunu nies aħjar u biex naqdu d-mirijietna b'mod responsabbli. Għaldaqstant nistgħu niċċelebraw dan il-jum ta' kuljum billi nuru rispett lejn kull membru ta' dis-soċjetà li ngħixu fiha. F'jum il-mara ħarsti ma tistax ma ddurx madwar id-dinja u ma titnikkeġ bil-vjolenza ta' kull tip li qed iġġarrab il-mara, swat fid-dar, nisa traffikati, nisa sfruttati fuq il-post tax-xogħol, nisa li qed ibatu mart mentali u forom oħra ta' abbuż. Hawnhekk nistaqsi, kemm nistgħu nitkellmu fuq l-emanċipazzjoni meta l-mara fuq livell internazzjonali għadha l-vittma ta' tant abbuż u meta r-raġel għadu jiddomina f'tant soċjetajiet, inklużi f'dawk fejn naħsbu li l-mara għamlet avvanzi kbar. Nerġa' nistaqsi, għaliex il-mara għadha ssib diffikultajiet biex tgħix ħajjitha b'mod sħiħ? X'qed iwassal
għall-isfruttament ta' nisa f'kull rokna tad-dinja. Għaliex il-mara mhux rappreżentata biżżejjed fuq oqsma kruċjali u kif nistgħu nibnu soċjetajiet aktar inklusivi. Għalhekk inħeġġeġ lil kull wieħed u waħda minna biex niċċelebraw dawk l-individwi kemm nisa u kemm irġiel li għandhom il-kuraġġ u d-determinazzjoni biex jitkellmu, jaħdmu, jistinkaw biex jissaħħu drittijiet tan-nisa. Nirringrazzja lil dawk il-volontira u attivisti li jaħdmu lejl u nar biex itejbu l-ħajja tan-nisa f'pajjiżna u anke lil minn xtutna. Nirringrazzja b'mod speċjali lil dawk li ta' kuljum jgħixu ħajja li tirrispetta l-prinċipji ta' ugwaljanza u inklużjoni sabiex il-koll ngħixu f'soċjetà li tħaddan id-drittijiet ta' kull wieħed waħda minna. Id-dinja tista' timxi l quddiem biss fil-ġustizzja soċjali. Meta nneħħu l-ostakli li jiffaċċja kull persuna minħabba sess, età, razza, etniċità, orjentazzjoni sessuali, reliġjon, kultura jew diżabilità, hemmhekk tassew inkunu qed ngħixu ħajja sew. Irridu nkunu aħna li nagħmluha possibbli għal kull persuna li tilħaq l-aspirazzjoni tagħha. Ikunu x'ikunu kemm jekk mara, kemm jekk raġel. Irridu nkomplu naħdmu sabiex kull wieħed waħda minna, kull mara, kull raġel, kull tifel, kull tifla, ikollhom kull opportunità li jilħqu l-aspirazzjoni tagħhom kollha kemm fil-karriera tagħhom kif ukoll fil-ħajja personali tagħhom. Insellmilkom minn qalbi. Għadna kemm xandarna messaġġ mill-eċċellenza tagħha Marie-Louise Coleiro Preca, President ta' Malta, fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali ddedikat lill-Mara.